L-4 filgħaxija ġie inawgurat monument tal-kantawtur Malti Enzo Guzman, monument li sar mill-iskultur Indrija Tart. Enzo Guzman twieled u għex it-tfulija tiegħu f'Taslima u għalhekk il-Kunsill Lokali ta' Taslima ħaseb li jsellem il-memorja ta' dan il-kantant permezz ta' attività li saret fir-Residenza Imperial f'Taslima. F'din is-serata ħadu sehem il-mużiċisti Mark u Ivan Spiteri Lukas li daqqew siltiet mir-repertorju kbir ta' Enzo Guzman. Fit-tmiem l-attività ġie inawgurat il-bust li sar għadunur Enzo Guzman mis-Sindku John Pillow li ġie mbierek mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna propju fit-triq ta' tfulitu. Enzo Guzman kien miet fl-2021 fil-Kanada fl-età ta' 74 sena. Mijiet ta' persuni jsellmu l-memorja tiegħu u kien ingħata l-aħħar tislima permezz ta' qudiesa fil-parroċċja ta' San Paw f'Toronto. Enzo Guzman kellu mħabba li ma bħala lejn dak kollu li hu Malti, iżda b'mod partikolari lejn il-lingwa u l-kultura Maltija, tant li kien jitkellem ħafna dwar l-importanza li l-Malti jiġi mitkellem kif suppost. Fl-2008 Enzo Guzman kien ingħata l-medalja l-Qadi tar-Repubblika kemm għall-karriera tiegħu fix-xena mużikali u televiżiva kif ukoll fl-irwol tiegħu bħala attivist favur aktar donazzjonijiet tad-demm bil-kanzunetta famuża tiegħu Għatini Pinta Oħra.